Koppja ideali, kienu maħbubin u dejjem tarhom flimkien. Hekk iddeskrivit lil koppja Janet u Russell Harvey, Amrin Grishti ġara li toqgħod faċċata tad-dar fejn kienet toqgħod il-koppja Ingliża f'San Pawl il-Baħar. Imbikma bl-aħbar li ġejn ilha minn Novembru mejta u l-ġisem bla ħajja tagħha inżamm ġo residenza għal dawn l-aħħar xhur. Koppja ħelwa ħafna, koppja iħobbu ħafna li xulxin, kważi nibki jiena meta niftakar x'qed jiġri u x'ġara qas nista' nemmen. Kull fejn imur wieħed tmur l-oħra, qatt ma kienu jħallu xulxin. Amrin spjegat kif fit-tmiem is-sajf tas-sena li għaddiet Janet kienet iddaħlet l-isptar minħabba li kienet marida bil-marda tal-kanċer. Irrakkontat kif meta marret tara l-isptar Janet kienet imdejqa u qaltilha li tawa ftit ġimgħat biss ħajja. Jiena mort nara l-isptar u kienet ukoll ferħet meta ratni. Tannaqni kważi bil-ferħ meta ratni hemmhekk u qalt li dal-waqt immut jiena. Qalt dal-waqt mut, qalt li għax li għandi. Għalt li għal-mewtu. U kienet għada ħajja ġifiri memlija bl-omor ġo l-isptar jiena l-ħalli rajta. Komplit tirrakkonta kif minn dakinhar li marret tara l-isptar marat iktar lil Janet. Minn kelli ġiri kienet tara lil Russell jimxi fit-triq, qatt marat lil Janet, iżda qatt f'100 sena ma ħasbet li Janet kienet tinsab mejta f'dara. U lilu normali nara ħaddej barra normali jimxi u jmur ikompli bl-affarijiet tiegħu. Sit taħanut tal-merċ qrib Presidenza tal-koppja Ingliża għalma ma' news li l-koppja kienu jmorru jixtru l-affarijiet minn għandu. Iżda kien ilu diversi xhur ma jarhom. Iva minna kont tafa sewa damet snin tiġi dil-area u jekk mhux għandi għand tal-neighbor tiegħi tal-ħanut taħdejja jixtru xartu affarijiet u issa l-aħħar xahrejn jew tlieta veru laqas għall-ġurament ma bqejt narahom xejn u ma nkunx naf ġara u ma ġarax. Rakkonta kif l-ewwel ħsieb tiegħu kien li l-koppja sifret, iżda qatt ma stenna dik l-aħbar kera li Janet kienet ilha xhur mejta. Xej, spiċċaw għalija, ma biex narahom xej. Jiena minn għalija ħsibt li huma msejfrin għax bħala huma kif taf huma Ingliżi, iġa moħħi li huma jkunu msejfrin xiġifieri, ma ġa f'moħħi li bda każ li ġara li tinsab mejta ġewwa d-dar tagħha. Anka żminiet li Christmas u l-fisti ma rajthomx. Xi dik ħaġa stramba, ma taf inti tgħid sejfru forsi għand il-familja jew hekk ma tagħtix każ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.